Miex iġmielu xogħol fuq l-akbar proġett ta' estensjoni f'San Vincenz de Paul li b'investiment ta' 30 miljun euro ġala darba jitlesta s-sena d-dieħla se jissarraf f'500 sodda ġdida għall-anzjani. Ix-xogħol beda f'Lulju li għadda fejn qed jitlestew 1500 metru kwadru ta' kostruzzjoni fil-ġimgħa. Mifrux fuq 33,500 metru kwadru, il-proġett sejra l-bini ta' 4 blokkok b'faċilitajiet ġodda San Vincenz bħal ġim, pixxina u kappella. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw dettalji estensivi tal-proġett, il-perit Derin Xibera spjega li x-xogħol huwa msejjes fuq żewġ prinċipji ewlenin: spazji miftuħa l-anzjani u faċilitajiet state of the art. Prattikament għandek pools, għandek jacuzzi, għandek areas, living areas li huma sostanzjali, għandek mamar fej prattikament huma ikbar mill-minimum requirements, mill-minimum guidelines, u daw kollha jagħtu dak il-feel tajjeb ta' proġett li prattikament ir-residenti ħajħossu ħajollu l-feel good factor tagħhom meta jiġi implementat u meta jibda jintuża. 70 kamra li bejniethom se jakkomodaw 140 anzjan u anzjana se jkunu dedikati għal anzjani b'dimensja akuta. Il-130 kamra l-oħra bi 360 sodda se jkunu swali ġenerali għal anzjani b'kundizzjonijiet diversi. Is-sistema kif qed taraw warajna hija sistema ta' reinforced concrete structure li tissir kollha fuq il-post. Ġew employed kontratturi barranin, mainly kontrattur Tork, u kif ukoll hawn konsorzjum Malti li qed joħsib is-servizzi tal-proġett. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol fejn 150 ħaddiem qegħdin jaħdmu lejl u nar, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis innota li bi proġetti bħal dawn il-Gvern qed iħejjel lil Malta għall-futur. Din l-iktar ħaġa li ħatkun b'saħħitha li ħanserħu ras in-nies li meta huma jkunu anzjani u jkollhom bżonn dipendenza għolja ħajkollhom dan il-post li ħajkun armazza snienu biex jaqdi għall bżonnijiet kollha tagħhom. Il-kap eżekuttiv tar-Residenza Josiane Kutajjar innutat li dan il-proġett huwa bisħolqa minn katina ta' proġetti li qegħdin isiru f'San Vincenz. Fosthom fl-aħħar snin tlestet kċina tal-ola livell l-ewwel fażi tal-kumpless Rużar Briffa u sar rinnovar f'14 il-sala oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.